Kienet żjara li kellha riski tagħha, iżda ħassejt il-bżonn u kien fid-dmir tiegħi li nżur l-Ukrajna. Kliem il-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola fl-ewwel kummenti tagħha lill-midja Maltija u għal ftit tal-ġranet ilu żaret l-Ukrajna u ndirizzat il-Parlament Ukren. Kienet deċiżjoni li ħadta b'responsabilità, ma kienitx mingħajr riskju, imma ħassejt li wara li ilna għal dawn l-aħħar ġimgħat nagħmlu atti ta' solidarjetà, nitkellmu, nibatu l-flus, nibatu l-equipment lill-Ukrajna, għadt li dan kien il-post li jiena immur u nindirizza lil kollegi tiegħi fil-Parlament Ukren. Kienet esperjenza sabiħa ħafna, tara l-politika ħajja, d-demokrazija verament attiva. Matul iż-żjara tagħha fl-Ukrajna Metsola ltaqet mas-Sindku tal-Belt ta' Kiev li dak iż-żmien kienet għadha ċirkondata mill-militar Russu fejn l-atmosfera kienet waħda ta' tensjoni kbira. Wara il-President tal-Parlament Ewropew kellu l-okkażjoni li tiltaqa' mal-President Ukren. Mbagħad iltqajt mal-President tal-Ukrajna Volodymyr Zelensky li batli tani 3 messaġġi l-ewwel net li għandhom bżonn l-assistenza militari, finanzjarja u anki politika biex ikomplu tista' tgħid jiġġieldu din il-gwerra li ma bdewx huma, li mhijiex neċessarja, li hija aggressjoni u invażjoni brutali li għadna naraw sfortunatament għaddejja kuljum. Roberta Metsola spjegatilna wkoll x'għandha tkun il-triq il quddiem għall-Ukrajna fih dan l-Unjoni Ewropea. Il-Kummissjoni batet dak li ngħidula l-ewwel pass il-questionnaire biex kull pajjiż jimla dik il-questionnaire jirrispondi l-mistoqsijiet u issa l-pass li jmiss ukoll jibdew jinfetħu il-kapitli tal-partijiet differenti tal-politika tal-ġustizzja, tal-edukazzjoni, eċċetera. Hija qalt li l-aktar messaġġ b'saħħtu li għandu jintbagħat lill-poplu Ukren huwa li permezz ta' sħubija jibdew jinfetħu programmi ta' assistenza. Pereżempju tal-Erasmus, l-tfal jistgħu jmorru jistudjaw f'pajjiżi Ewropej, li jkun hemm l-exchanges, li jkun hemm l-assistenza finanzjarja għat-toroq biex jerġgħu jinbnew il-postijiet li ġew imbombardati mill-Russja, ġifieri affarijiet li huma tista' tgħid tanġibbli li jistgħu jkunu parti mill-perjodu biex pajjiż isir fil-futur membru tal-Unjoni Ewropea. 97% tal-poplu Ukren iħares l-Unjoni Ewropea bħala d-dar tiegħu. Dawn huma qed jiġġieldu għal valuri u l-prinċipji fundamentali li huma fl-aħħar mill-aħħar il-valuri u l-prinċipji fundamentali li aħna wkoll bħala Maltin iġġilidna lihom meta ħdimna biex nidħlu fl-Unjoni Ewropea. Intant il-ħamis filgħodu Roberta Metsola żaret il-midja tal-Partit Nazzjonalista u ntlaqet mis-Segretarju Ġenerali Michael Piccinino, mill-Chairperson Eżekuttiv Francis Dimek u mill-Kap tal-Operat Karl Guder. Il-President tal-Parlament Ewropew kellu l-okkażjoni tiltaqa' mal-ħaddiema ta' Media.Link Communications kif ukoll l-impjegati tal-Partit Nazzjonalista fejn irringrazzjahom tal-ħidma tagħhom u s-servizz li joffru ta' kuljum kemm fuq it-televiżjoni kif ukoll ir-radju, il-gazzetti u l-pjattaformi online.